Pajjiżna osserva jum ta' luttu nazzjonali wara l-mewt tal-Papa Franġisku. Bil-bnadar fuq il-bini pubbliku jittajru mezzasta. Anke l-ġurnata tal-funeral tal-Papa Franġisku se titħares bħala jum ta' luttu nazzjonali. Tant li s-sibt li ġej se jitħassru kull funzjonijiet u attivitajiet pubbliċi tal-gvern. Dan apparti li l-bnadar kollha fuq il-bini u l-uffiċini pubbliċi se jerġgħu jittellgħu mezzasta b'sens ta' luttu. Mit-tlieta nfetaħ l-ktieb tal-kondoljanzi fin-Nunzjatura Apostolika għal Malta f'Tal-Virtu fejn fost l-oħrajn waslu kondoljanzi tagħhom l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna u l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono. Hawn wieħed seta' jagħmel mumenti ta' tal fil-kappella tal-istess Nunzjatura Apostolika għar-ruħ il-Papa Franġisku. L-istess post fejn kien qatta ż-żewġ tirlili tiegħu meta żar pajjiżna. Aktar tard, il-ktieb tal-kondoljanzi kien iffirmat minn delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista mmexxija mis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello u anke l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perice Calaxxone. Intant memorja l-Papa Franġisku, in-Nazzjoni Pubblika suppliment dettaljata 8 paġni b'artikli u kitbiet ta' opinjonijiet dwar il-legat li ħalla warajh Bergoglio b'tislima għal missier l-emarġinati. Dan is-supplement imħejji mill-editur Joe Cassar juri wħud mill-aqwa ritratti tul ħajtu, inkluż sensiela ta' ritratti maħuda mill-fotografi ta' Media.Link Communications waqt iż-żjara tiegħu f'pajjiżna lura fl-2022 fejn tlaqa b'entużjażmu kbir kien f'Malta u anke f'Għawdex.